Senjuri, nselmilkom u grazzi bħal dejjem tal-li naqattu magħna għal programm ieħor qribna ftit minuti qabel nagħtu bidu għall-aħbarijiet fuq dan l-istazzjon naġġornawkom dwar dak kollu li qed jiġri madwarna dejjem b'doża politika. Llum se nkunu qegħdin nitkellmu dwar żewġ inizjattivi imħabbra mill-Gvern, il-Lif Urġenti tal-Familja u l-Equity Sharing. Żewġ inizjattivi li forsi smajtu bihom jew inkella ma tafux biżejjed dettalji dwarhom u se nkunu qegħdin nispjegawlkom iżjed fid-dettall sabiex l qabel kollox intom tkunu tistgħu taġġornaw lilkom infuskom u tkunu iżjed informati dwar dawn l-inizjattivi. Iżda anke forsi tkunu tistgħu twasslu il-messaġġ ta' narrattiva u anke l-informazzjoni li nkunu qegħdin inwassulkom f'dan il-programm l-qraba tagħkom jew inkella lill-familji li tkunu qegħdin tiddiskutu magħhom l-inizjattivi mħabbra mill-Gvern. Ħanħalli fidej Nowlin min-naħa tiegħu bħal dejjem konċis u dirett bħal dejjem ser ikun qed jispjega iżjed fid-dettall dwar x'inhuma l-Lif Urġenti tal-Familja u l-Equity Sharing. Segwu flimkien. Illum se nitkellmu fuq żewġ inizjattivi importanti mħabbra mill-Gvern. L-ewwel waħda hi dwar il-Lif Urġenti tal-Familja. Xi drabi familjari bħal ġenituri aħwa jew tfal jinqala l-bżonn u l-familjari jkunu mistenni għalli jgħinu. Issa ħabba xogħol wieħed jista' jkollu diffikultà. Forsi għax ma jkollux biżejjed lif pereżempju. Għalhekk il-Gvern qed jestendi l-Lif Urġenti għall-familja. Dan il-lif se jammonta għal 4 ijiem, meta qabel kien 15-il siegħa biss. Inizjattiva oħra mħabbra dal-aħħar mill-Prim Ministru Robert Abela hi dik tal-Equity Sharing. Din l-iskema hi meta l-Gvern jidħol bi sħab max-xerrej biex jixtri proprjetà. Skema li diġà teżisti imma li issa ġiet estiża għal dawk li għandhom minn 25 sena l fuq. Meta qabel din kienet tapplika minn 30 sena. Dan ifisser li aktar żgħażagħ jistgħu jsiru sidin ta' darhom. Dan hu Gvern Laburista, dan hu Gvern illi jħares lin-nies. Grazzi lilek Nowlin, llum tkellimna dwar iż-żewġ inizjattivi, l-Lif Urġenti tal-Familja u l-Equity Sharing. Aħna mhux biss nitkellmu dwar żviluppi politiċi li forsi jinqalgħu minn jum għal jum iżda fuq qribna wkoll nippruvaw niddedikaw il-programmi tagħna sabiex naġġornawkom dwar dak li jkun qiegħed jiġi mħabbar mill-Gvern minn jum għal jum. Illum tkellimna dwar il-Lif Urġenti tal-Familja, inizjattiva li tkompli tkun ta' sostenn għall familji Maltin u Għawċin kif ukoll l-Equity Sharing. Intant min-naħa tagħna ma baqgħna xejn iżjed ħlif nirringrazzjawkom tal-li bħal dejjem issegwu dan il-programm ftit minuti qabel l-aħbarijiet u nfakkarkom ukoll li jekk tliftu xi programm jew ieħor fuq il-paġna ta' Facebook kontinwament intellaw dawn l-istess clips, dawn l-istess filmati ftit minuti kollox sabiex intom tkunu tistgħu wkoll taġġornaw lilkom infuskom. Issa grazzi tal-li kontu magħna.